Il-wara nofsinhar it-tajjeb u merħba bikom. Grazzi tal-li naqattu magħna sabiex nagħmlu din il-polza u intom tkunu mbagħad tistgħu tagħmlu l-għażla tagħkom. Kif informajnikom permezz tal-email li batnilkom fit-3 ta' frar, aħna niltaqgħu bħalissa magħkom grupp li xtaqtu kollha tibagħtu tfal tagħkom bniet ġewwa Santa Lucia, però sfortunatament fil-waqt li għandna 9 applikazzjonijiet kull ma għandna postijiet huma 4 postijiet ġewwa Santa Lucia. Però għandna postijiet ukoll ġewwa San Juan u anka ġewwa Birkirkara. Għandna ġewwa Birkirkara, St. Francis Birkirkara għandna 3 postijiet u ġewwa St. Francis San Juan għandna 6 postijiet. Infakkar ukoll li min ma jażir xejn minn dawn il-postijiet, is-sena d-dieħla għat-tieni sena kindergarten ikun jista' jerġa' japplika għal St. Francis Santa Lucia tajjeb u l-probabilità hija li ma jkollna l-ebda diffikultà ta' postijiet għaliex il-numru ta' klassijiet huwa iktar ġewwa fit-tieni sena kindergarten. Issa se nagħmlu ntellaw il-polza bejnietkom id-disa li għandkom xtaqtu li tibatu tfal tagħkom ġewwa St. Francis Santa Lucia u li ġiġa għandhom ħuthom hemmhekk tajjeb, għalhekk ħantellaw din il-polza. Ħantellaw il-polza waħda wara l-oħra intom ħataraw il-polots qegħdin hawnhekk sewwa għandna l-karti imreblin bl-ismijiet ta' kull wieħed u bl-index number, bl-application number. Ħantellawhom waħda waħda tkunu tarawhom hekk kif narhom jien prattikament fl-istess moment li nkun qed naqrahom jien u naqrahom tkunu qegħdin taqrawhom intom ukoll fuq l-iskrin tagħkom għaliex grazzi għat-teknoloġija tal-lum kollox isir b'mod instantanju. U hekk għandna l-ewwel polza li hija dik ta' 100 Muscat bin-numru 1726. 100 Muscat hija n-number 1. Tajjeb, issa n-number 2 hija ta' 2125 Kate Caruana. Naħa l-oħra l-kollega tiegħi Miss Cynthia Kassar li tuħossib l-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja qiegħda dejjem tagħżel il-polots, waħda mill-polots li għandna f'din il-kaxxa u mbagħad tgħaddi li biex aħna naqraw u nkunu nafu min imissu. Fil-dan it-tielet post issa għandna lil Francesca Farrugia bin-number 1447. U din hija n-number 3 u issa ngħaddu għar-raba' polza u fir-raba' post għandna issa lil Grek Martina Anna bin-number 1802. Tajjeb dak huwa r-raba' post u bħalissa tinfetaħ il-polza tal-5 post li hija ta' Valentina Spiteri Said bin-numru 2131. U din hija number 5 u xek. Din number 5 ħanikteb fuq l-istess polza biex inżommu rekord ta' kif telgħu dawn it-tfal. U fis-6 post issa għandna lil Martina Spiteri bin-numru 1496. Martina Spiteri. Tajjeb, u din hija number 6, kont sa ninsa nikteb. U ngħaddu issa għal polza numru 7 li hija ta' Ellie Jane Kutajjar bin-number 1551. Tajjeb, u din hija numru 7. Wara li lestu issa dawn il-polots kollha ntellaw daw id-disa nerġgħu narawhom kollha flimkien ta' issa fin-numru 8 għandna lil Emma Mikallef bin-numru 2080. Emma Mikallef. Din hija n-numru 8. U issa niftħu l-aħħar waħda hija n-numru 9 għandna lil Mija Kutajjar bin-numru 15171517. Dawk kienu id-9 applikazzjonijiet li kellna għal St. Francis Santa Lucia u li mbaħħhom tellajna l-polza ħanerġa' naqrahom bħala nagħtu rendikont malajr ta' kif telgħu il-polots. Fl-ewwel post għandna lil Mija Muscat, fit-tieni post għandna lil Kate Caruana, fit-tielet post għandna lil Francesca Farrugia,
fil-raba post għandna lil Martina Anna Grek, fil-5 post għandna lil Valentina Spiteri Sajd, fis-6 post għandna lil Martina Spiteri, fis-7 post għandna lil Eli Jane Kutajjar, fit-8 post għandna lil Emma Mikallef u fit-9 post għandna lil Mija Kutajjar. Dawn huma d-9 applikazzjonijiet li għandna. Sa nibdew inċemplu issa lil dik li ġiet fl-ewwel post li hija ta' Mija Muscat salli tgħidilna x'inhi l-għażla tagħha. L-għażla tagħkom bħalissa tista' tkun bejn dawn li għattilkom l-ewwel. Jew St. Francis Birkirkara, jew St. Francis San Juan, jew St. Francis Santa Lucia. Nimmaġina jien li ħafna minnkom dawk tal-ewwel se jagħżlu St. Francis Santa Lucia. Jessanna s-Sinjura Mija Muscat fuq il-mamata Mija Muscat fuq il-linja. Wara Iwa, grazzi Sinjura, grazzi ħafna, grazzi. Mela, grazzi, is-Sinjura għażlet St. Francis Santa Lucia u hekk għandna l-ewwel polza, sewwa l-ewwel għażla u bħalissa qegħdin inċemplu lill-ġenituri ta' Kate Caruana sabiex tgħidilna l-għażla tagħha wkoll. Dalwaqt tkun magħna fuq il-linja u hekk kif inkunu dan nagħtukom ukoll l-għażla tagħhom. Hello, Sinjura, wara nofsinhar it-tajjeb. Santa Lucia, grazzi Sinjura, grazzi tal-paċenzja, napprezza, thank you. It-tieni għażla mela hija wkoll Santa Lucia u issa din inċemplu lil ta' Francesca Farrugia sabiex ukoll tagħtina l-għażla tagħha. Francesca Farrugia bil-number 1447. Sintendi għad baqanna żewġ postijiet oħra St. Francis Santa Lucia u mbagħad baqanna wkoll Birkirkara u San Juan. Dawn il-post... Hello? Qed inkellmu bħalissa lill-mamata Francesca Farrugia. Yes, hello, warf senar it-tajjeb, Sinjura? Hello, għal Francesca. Santa Lucia, grazzi ta' Sinjura, grazzi, napprezza, thank you, bye-bye. Sinjura, kif kien prevedibbli li għażlet ukoll St. Francis Santa Lucia u issa tinċemplu lill-ġenituri ta' Martina Anna Grek sabiex tgħidilna wkoll l-għażla tagħha. Xtaqt ngħidilkom ukoll li l-postijiet li intom mhux se tagħżlu llum ħajġu offruti lill-aħwa subien ukoll li għażlu huma li għandhom ħuthom St. Francis u ma kenniex posta li jom ukoll għax dinha l-istess sitwazzjoni manna wkoll fil-qas dwar is-subien. Mela, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Hello, grazzi ta' Santa Lucia, ejwa, grazzi Sinjura, grazzi u auguri, grazzi, bye-bye. Mela, dik kienet ukoll ir-raba telefonata u ekku kol il-postijiet mela ta' Santa Lucia imtlew tajjeb, l-4 postijiet li kellna Santa Lucia imtlew, issa jew Birkirkara jew San Juan. Nfakkar ukoll li min ma jażilx post illum ukoll ħantellawh ukoll fil-polza ġenerali fil-każ li jkollu ċans għalli jista' jkun mal-oħrajn ukoll f'xi kindergarten oħra tajjeb. Nimxu pass. Issa għandna lill-mama ta' Valentina Spiteri Sajd qegħdin nkellmuha propju bħalissa u qegħdin ninfurmawha x'inhi s-sitwazzjoni. Tajjeb. Kif kont ngħidilkom il-postijiet li ma se tagħżlu intom se nofruhom lis-subien ukoll li għandhom ħuthom ġewwa St. Francis għaliex l-istess kellna l-istess sitwazzjoni ta' St. Francis Santa l-istess sitwazzjoni kellna dwar is-subien kien iktar applikazzjonijiet milli għandna postijiet tajjeb. Allura dak li jibqa' nofruh lilhom ukoll. U hekk ukoll kemm jista' jkun kulħadd nofrulu xi post. Kellna laqgħa nhar it-tnejn. Le, ta' dawn ma kenniex. Le, ma kienx. Mela, qed nispjegaw daqsxejn lis-Sinjura
da xejn is-sitwazzjoni għaliex wasalna hawnhekk. Tix tqabbadni mal-oħra. Lili kellima da xejn inti u lili ċempel li l-min imissux jekk jokk il-postijiet mhux se jinbidlu u nċemplu ħalli ma wafqux il-proċess nċemplu lil-number 6 ta' Spiteri Martina ta' sakemm niċċaraw l-affarijiet hawnhekk. Tajjeb, mela tinċemplu bħalissa wkoll il-ġenituri ta' Spiteri Martina fil-waqt li qegħdin niċċaraw is-sitwazzjoni mal-ġenituri ta' Spiteri Said Valentina. Tajjeb. Nfakkar li s-sena d-dieħla wkoll għal Santa Lucia jkun iktar postijiet. Yes. Hello, signora. Mwara f-senar tmur għal-porza du ġurnati li no choice. All right, signora. Grazie, signora. Grazie. Bye, bye. Mela signora mażlet lebda waħda minn dawn l-iskejjel. Mamli ċazla u għalek issa ħanċemplu l-ġenituri ta' Kutajjar Eli Jane. Kutajjar Eli Jane. Oda. Tajjeb, tinċemplu da. Nirringrazzjawkom tal-paċenzja tal-li seguna, naħdmu b'żewġ telefons u nċemplu waħda wara l-oħra ta' jgħaddi ftit ta' żmien sakemm isiru l-kollegamenti u nkunu nistgħu nagħtukom l-għażla tagħkom. Issa din inċemplu lill-mama ta' Eli Jane Kutajjar li ġiet fis-7 post tajjeb u għad baqa' postijiet fil-Birkirkara u ġewwa San Ġwan. Is-Sinjura wkoll qed tagħtina l-għażla tagħha sa dalwaqt ngħadduha yes, ħadd wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura, grazzi tal-li segwejtna. Grazzi. L-għażla tagħkom, Sinjura, San Ġwan għal Eli Jane Kutajjar u ċek. Grazzi ħafna, Sinjura, napprezza tal-kooperazzjoni tiegħek awguri. Grazzi. Issa din inċemplu wkoll il-mama ta' Emma Mikallef, tajjeb li wkoll għandha lina l-għażla bejn Birkirkara u San Ġwan sakemm naraw x'inhi l-għażla. Tajjeb. Fakkar li għadija vaganza għal kulħadd nieħdu gost li jiġu dawn il-vaganzi f'nofs il-ġimgħa biex kulħadd jieħu break. Aħna fis-sala li qegħdina u ġewwa l-Kurja nirrixtieq nirringrazzja lill-tim ta' Father Stefan li wkoll jieħu ħsieb jitrasmetti l-quddiesa kuljum minn ġewwa l-Kurja, minn ġewwa l-kappella li hija viċin is-sala fejn qegħdin propju aħna qegħdin. Aħna qegħdin fis-sala li hija s-sala tal-ikel, il-refitorju li kien dana mimlija sala mimlija sabiħa bil-pitturi u propju faċċata tiegħi għandna pittura kbira tal-wasla ta' San Pawl ġewwa Malta. Tajjeb, u pittura li jispikka fiha ħafna il-frott u l-ikel pers li kienet is-sala tal-ikel. Impressjonanti wkoll kieku xi darba jkollkom ċans tiġu f'din is-sala. Għaw anka diġà 200 sena ilu kellna ġiġa ċikkulata u l-ġilat. Hello, wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura. Mela, għalema, sa tażel, Sinjura? Iva, m'għandniex postijiet. All right, nifmek, Sinjura. Npoġġuk fil-polza ġenerali mbagħad fil-kasterġa tapplika s-sena d-dieħla. Intellaw il-polza u l-ewwel tkun taf il-kemm tiġi fil-polza u mbagħad jekk tiġi minn tal-qoħa niftehmu ma tantx għandna postijiet aħna fil-Kinder 1, fil-Kinders kollha sewwa m'għandniex ħafna postijiet, veru tiġi minn ta' quddiem,
Jekk tiġi minn ta' qudiem nagħmlu sessjoni bħal din li qed nagħmlu propju bħalissa u tagħmel l-għażla tiegħek. All right? Ivi, għandek ċans tapplika. Nissuġġerixxi li kieku tapplika l-sena d-dieħla xi kon iktar postijiet, ta'? Ma fidejk. Eħe. Iva. M'għandix qudiemi blamment, sinjura, imma hemm kollox fuq ir-regolamenti, ta'? Fil-każ imbagħad ninċemplulek u jew orġa' ċemplinna u ninfurmawk, ta'? All right, għax moħħi daqsxejn ċkejken u ma jiftakarx id-dati kollha. Ok, grazzi signora. Bye. Mela signora ma għazlet l-ebda skola, għalix jeda xej sprattikal biex dana u sta tinkellmu l-mama ta' Valentina Spiteri Sajd li ġiet fil-5 post u yes, waraf senar it-tajjeb signora. Mela, tażel bil-Kirkara, signora għazlet bil-Kirkara, nirringrazzjawa u nawguralek, signora, ta' ok, thank you, bye. Mela, hawnhekk nagħmlu bil-Kirkara u hekk issa baqanna naħseb l-aħħar għażla ta' numru 9 il-mama ta' Mija Kutajjar. Tajjeb, il-mama ta' Mija Kutajjar tinċemplula bħalissa sabiex tatina l-għażla tagħha. U dal-waqt inkunu għalaqna wkoll dan il-proċess fejn intom għamiltu wkoll l-għażliet tagħkom fil-postijiet li aħna għandna. Dispjaċina li ma kenniex postijiet għal kulħadd, infakkar li dina wara li sar il-refurbishment ġewwa Santa Lucia, din hija l-ewwel darba li konna din noffru postijiet ġewwa l-ewwel sena kindergarten. Is-sena l-oħra fil-ewwel sena kindergarten ma kellna l-ebda offerta u żidna klassi hemmhekk. Sfortunatament ma kienx biżżejjed. Dispjaċina, jisna wasalna nofs triq. Nittamaw li dis-sena kienet sena eċċezzjonali daqskemm kellna aħwa. Mela, il-wara nofsinhar it-tajjeb, sinjura. Hello, good afternoon. Yes, sajdli. Għal-polza ġeneral, ma jimpurtax. Nifmek, sinjura, nifmek u nawguralek, grazzi, thank you, bye. Mela s-sinjura ħatmur għal-polza ġenerali, mussa tażel skola minn ta' St. Francis u bat skont kif jirriżulta fil-kas ta' plekka terġa' s-sena d-dieħla għal St. Francis Santa Lucia. Aħna nifmu li distanzi u transport u anka għut nitkellmu minn tfal ta' 3 snin u ma kollha challenges u problemi kif ta' diffikultajiet daqsxejn kbar. Għalhekk nifmukom ukoll l-għażliet tagħkom. Grazzi tal-li segwejtuna, tal-parteċipazzjoni tagħkom, nirringrazzja wkoll il-kollegi mill-Uffiċċju ta' Dħul u l-nies ta' Fader Stefan li qed jagħmlu din it-trasmissjoni u l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni ġewwa l-Kurja wkoll. Grazzi ħafna.